70 inizjattiva u madwar 350 artist lokali u internazzjonali se joffru lil pubbliku spettaklu uniku ta' teatru, mużika, sfin, arti viżiva u oħrajn, b'xogħol maħluq apposta għan-Notte Bjanka. In-nies ser ikunu jistgħu jidħlu wkoll f'postijiet li matul il-bqija tas-sena ikunu ristretti jew biħlas u din is-sena għall-ewwel darba se tinfetaħ ukoll il-Knisja ta' Sant Ursula fil-Kunvent tal-Klawsura għal kunċert minn kor. Ovvjament klawsura ma jkunux jistgħu jidħlu, però is-sabiħu li jistgħu jiltaqgħu ma' sorrijiet permezz ta' għandhom il-persjani, allura hemmhekk jista' jkun hemm dik it-taħlita komunitarja. U meta tibgħatilhom isbatilhom jagħmlu flimkien ferħu ħafna għax huma wkoll jindunaw li għalkemm hija klawsura mhumiex minsijin. Apparti li tagħti gost lill-pubbliku, in-Notte Bjanka toffri opportunità lill-artisti biex jeżebixxu x-xogħol artistiku tagħhom f'waħda mill-akbar attivitajiet fil-pajjiż. Bil-maġġoranza tal-proġetti fil-programm ta' din is-sena ser ikunu maħduma minn artisti lokali. Il-pubbliku Malti wawċi in-Notte Bjanka għadu jrida tant li jitla beluf fil-belt kapitali tagħna, l-Belt Valletta, sabiex isegwi xi programm jew ieħor marbut man-Notte Bjanka u f'dak li tipprovdi n-Notte Bjanka. Minħa l-oħra li l-artisti tipprovdilhom esperjenza li flimkien bħala artisti Maltin lokali allura jieħdu sehem artisti internazzjonali li fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu dak li hija n-Notte Bjanka. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici għalli n-Notte Bjanka saret appuntament mistenni mill-pubbliku illi jsaħħaħ ir-rabta bejn il-komunitajiet u jsaħħaħ l-identità kulturali tal-pajjiż.